Il-qata li tieħu tajt illallu, okej, grazzi, sa fl-aħħar qed jifhimni xi ħadd. Il-qofol ta' kun artist huwa li b'mod sempliċi wassal messaġġ. Dik kienet il-missjoni ta' Therese de Bono bil-wirja artistika tagħha fiġgantija bl-isem Blank u li fl-aħħar jiem saret waħda mir-rebbieħa tal-premju għall-aħjar xogħol artistiku għal Malta Biennale 2026. Blank beda 6 snin ilu, kombinazzjoni fi 11 ta' Marzu 2020, ġurnata eżatt qabel ma laqna kollox għal Covid. Tgħid li dakinhar jibqa' timbraġġu moħħha meta ħadet ir-ritratt tal-ħajt l-abjad. Waqt Covid ma stajniex noħorġu minflok il-ġim kont nitrenja fuq il-bejt u għadni niftakar nitla fuq il-bejt biex nitrenja u ninduna li hemm ħajt abjad ieħor qed jattili l-veduta tal-Knisja ta' Ħażebbuġ. U jisni ħatta personali, tipo ħaduli din il-veduta u din il-konnessjoni li għandi mal-post. Tgħid li minkejja l-proġett tagħha fis-sempliċità tiegħu jista' jiġi interpretat bħala xi ħadd qed jieħu ritratti ta' Hitan Vojot dawn naqlu sibijiet dwar il-bini fil-pajjiż u l-importanza li nippreservaw il-wirt storiku. Kien għalhekk li qalet li r-rebħa tagħha fisret ħafna għaliha. Din il-wirja hija tieni waħda ta' Therese għal Biennale 2026. It-tieni wirja ta' ritratti li tifoka dwar il-qtil tan-nisa f'Malta tinsab f'Muża u tingħaqad mal-Padiljun Malti. Il-Padiljun Malti f'Muża, tieni edizzjoni tal-Biennale f'pajjiżna, huwa ispirat mill-istorja Alice in Wonderland. Qabel kont tmur tixtri l-gazzetta, tpoġġi bil-qiegħda u tiftaħ il-gazzetta. Llum m'għandniex nagħmlu għad il-ħaġa. U allura b'din l-idea ta' Wonderland, din l-idea li aħna naħsbu li hija perfetta, bla ma nafu qegħdin noħolqu kaos. Kaos li qed teffettwa l-ħajja tagħna kontemporanja. Il-Padiljun Malti hu mżewwaq minn 5 artisti, 3 magħżula wara sejħa pubblika u 2 mistiedna. Il-mistiedna huma Vince Briffa u Pier Portelli. Pier Portelli u Vince Briffa ħolqu idea, ħolqu sħsieb u kunċett kompletament differenti milli naraw is-soltu fil-gżejjer tagħna. Tispjega li Pier Portelli jindirizza l-kunċett tal-ġlida kontra l-ħin u Vince Briffa jistieden lil pubbliku jeżamina l-pajsaġġu ta' Malta u kif inbidel ma' żmien. Tlieta l-oħra huma Victoria Juice, Julia Holland u Roderick Camilleri. Roderick Camilleri dan li qegħdin fih bħalissa ħa il-Belt Valletta u t-tibdil kollu li qed jiġri fil-belt. Il-belt tagħna dal-aħħar 20 sena rajnija tinbidel mod radikali. Il-Malta Biennale 2026 se jibqa' miftuħ sa' 29 ta' Mejju.